Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Din hija qudiesa ta' ringrazzjament minn familja għal grazzja maqluwa bl-interċessjoni ta' Omna Marija. Illum il-Knisja Eżies tagħmel it-tifkira tal-ewwel martri Koreani, Kim u sħabu martri, Sant'Andrija Kim u sħabu martri. Kien dan is-saċerdot flimkien ma' grupp ta' lajċi li kienu huma l-ewwel li ħadu il-martirju. U bekk bdiet tixteret il-fidi fi Kristu ġewwa l-Korea. Tajjeb illum ukoll niftakru għalhekk fit-talb tagħna fl-Arċisqof in-Nunzju Apostoliku Monsinjur Alfred Xwiereb li huwa iben din id-Djoċesi ta' Għawdex li qiegħed jaħdem propju fil-Korea. Jew għalhekk ħuti nitolbu l-għajnuna ta' Alla biex aħna wkoll fil-ħajja tagħna nkunu kapaċi nkunu xhieda ta' dak li nemmnu. Il-kelma martri tfisser xut ta' Kristu. Jew għalhekk ħuti fil-waqt li narfu n-noqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li nifirħu fit-tifkira glorjuża tal-martri tiegħek Sant'Andrija Kim u sħabu li sqarrew quddiem kulħadd il-fidi tagħhom fil-mewt u l-qawmien ta' ibnek il-waħdini. Għalija xerdu demmhom b'mewt glorjuż b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim l-ktib ta' Eżra. Fl-ewwel sena ta' Ċiru, Sultan tal-Persja, biex iseħħ dak li kien qal il-mulej minn fom Ġeremija. Il-mulej anqal lil Ċiru, Sultan tal-Persja, biex joħroġ proklama fis-saltna tiegħu kollha. Saħansitra bil-miktub li tajt: Ekk jgħid Ċiru Sultan tal-Persja, il-mulej Alla ta' smewjiet, tan is-saltniet kollha tal-art u qabbadni nibnilu tempju f'Ġerusalemm, belt ta' Ġuda. Kull min hemm fostkom mill-poplu kollu tiegħu ħajkun miegħu Alla tiegħu. Ħajitla Ġerusalemm, belt ta' Ġuda, u jibni t-tempju tal-mulej Alla ta' Iżrael. U Alla li qiegħed Ġerusalemm. U kull min fadal mill-poplu tiegħu qiegħed fejn qiegħed ħajjejnuh in-nies tal-post fidda, deb, ġid, bejjem u offerti oħra minn rajhom lit-tempju ta' Alla li hemm f'Ġerusalemm. Il-kapijiet ta' djar missirietkom ta' Ġuda u ta' Benjamin, il-qassisin u l-Leviti u daw kollha li Alla anqalhom qamu għalhekk biex jitilgħu Ġerusalemm ħajibnu t-tempju tal-mulej hemmhekk. Barra kull xorta ta' offerti li jagħmlu minn rajhom, daw kollha li kienu joqogħdu madwarhom tawhom ukoll kull xorta ta' offerti ta' fidda u deb, ġid u bejjem, u offerti ta' valur kbir. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu kbir femilu l-mulej magħna ngħidu. Kbir femilu l-mulej magħna.
Meta l-mulej reġġa lura l-imjasra ta' Sion, konna qisna mitlufa f'ħolma. Imbagħad bid-daħk imtela fomna u blajjat ta' ferħ il-sienna ngħidu kbir femilu l-mulej magħna. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus kbir femilu l-mulej magħhom, kbir femilu l-mulej magħna. U aħna bil-ferħ intlejna ngħidu kbir femilu l-mulej magħna. Biddel mulej xortina bħal widin tan-naġeb. Dawk li jiżirgħu bid-dmuħ jaħsbdu blana ta' ferħ ngħidu kbir femilu l-mulej magħna. Huma sejrin imorru jibku, iġorru z-żerrija żrieħ. Iżda huma ġejjin lura jiġu bana ta' ferħ iġorru l-qatet f'idejhom ngħidu kbir femilu l-mulej magħna. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-mejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smawiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-folla ħadd ma jixel mużbieħ u jagħti ħbatu jew qiegħdu taħt is-sodda, imma jqiegħdu fuq l-imnara biex kull min jidħol ġewwa jara id-dawl. Għax m'hemm xejn moħbi li m'għadx jidher u xejn ma hemm mistur li m'għadx jinaraf u jinġieb għad-dawl. Mela qogħdu attenti kif tisimgħu, għax min għandu jingħatalu u min m'għandux jittieħidlu saħansitra dak li jaħseb li għandu. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-Vanġilu tal-lum eżies nistgħu nortu ħafna tajjeb mal-festa ta' dawn il-martri Koreani. Fl-ittra li Sant'Andrea Kim waqt li kien fil-priġunija kiteb lill-insara lil sħabu jgħidilhom u jistqar li l-akbar rigal li jirċivew mhijiex tant il-ħajja imma li huma ġew imlaqmin fi Kristu permezz tal-Magħmudija. U jgħid x'jiswa jekk aħna magħmudin imbagħad niċħdu lil Kristu. X'jiswa jekk aħna ta' Kristu imbagħad nistħi nuri li jien ta' Kristu. Kien jaf li sejrin imutu u jalaq dejn l-ittra tiegħu billi jgħidilhom u meta aħna niġu nieqsa, meta lilna joqtluna, qisu li intom tieħdu ħsieb il-familjari ta' dawn il-lajċi li jaħdjatu u sejrin ixerdu demmhom għal Kristu. Il-Vanġilju tal-lum jitkellem mill-mużbieħ. Il-mużbieħ mhux biex jideru innifsu imma biex jidawwal. Ħadd ma jpoġġi l-mużbieħ qalilna Ġesu taħt sodda biex taħbieħ, imma tpoġġih fuq l-imnara fil-post floli, fin-naħa ta' fuq tal-imnara biex kull min jidħol
Araw il-klim preċiż ta' Ġesu. Kull min jidħol ġewwa ma jgħidx jara l-mużbieħ, imma jgħid jara id-dawl. U hekk hi l-ħajja tagħna. Aħna li qegħdin jew nistqarru jew ngħidu jew niftaħru li aħna nsara. Li tkun nistrani mhux xi ftaħir. Li tkun nisrani jew li tgħix il-missjoni tiegħek li twassal id-dawl ta' Kristu. U dan nistgħu nwassluh bl-emejjel tajba tagħna, bir-rispett lejn xulxin. L-ewwel qabel kollox fil-familja. Fil-familja. Lejn martek, lejn żewġek, lejn uliedek. Fuq il-post tax-xogħol, fil-postijiet tad-divertiment. Il-mulej jitlobna nkunu xhieda tiegħu fl-affarijiet iż-żgħar ta' kuljum. Mhux jitlobna nagħmlu xi ħwejjeġ kbar. Il-ħwejjeġ kbar isiru minn min ikun tgħallem jagħmel il-ħwejjeġ żgħar ta' kuljum. Fiduċjusi għalhekk fl-imħabba gratwiti ta' Alla ejjew is-saħuti inresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbuk missier Qaddejs biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu il-Knisja tkompli tkun dik li twasslilna id-dawl tiegħek. Nitolbuk mulej għal dawk li għandhom ir-responsabilità ċivili sabiex huma wkoll jaħdmu għal ġid tal-umanità. Nitolbuk mulej għalina l-koll. Għamel li aħna ngħixu ta' bilħaq is-sejħa tagħna dik li nkunu xhieda tiegħek u dawl lill-oħrajn. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino kompli juri l-emejjel tiegħek fil-familji tagħna. Qaddishom fl-imħabba, fis-servizz, fil-fedeltà u għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna, partikolarment nitolbu illum għal poplu Korean, għall-isqof xwiereb f'din il-missjoni f'dan il-pajjiż maqsum fit-tnejn, propju anke minħabba l-ideoloġija, minħabba distinzjoni fir-reliġjon. Kbir int mulej femilek magħna, għamel li aħna narfu dak kollu li inti tagħmel magħna għax huwa frott l-imħabba tiegħek lejna. Ħatkun imħabtek li tmexxina biex aħna wkoll inħobbu u naqdu lil xulxin mingħajr l-ebda interess. Int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem.
mulej itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej, ħares bit-tiba u sliem lejn l-offerti li qegħdin nagħmlulek. Xerret fuqhom il-barka tal-Ispirtu Santu biex il-ħidma tagħhom fina tfawwarna b'dik l-imħabba qawwija li bija il-martri Koreani elbu kull dbatija li sofrew fil-ġisem bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex Sant Andrija Kim u sħabu martri ħadu il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom huma jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef. U s-saħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Imlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smewiet. Għaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u irroddulek ħajr għaliex jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha u daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-imqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
بكريستو ma Kristu u fi Kristu. Jenata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina illum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Mulej, issa li tmajtna minn ħobża waħda fit-tifkira tal-martri Koreani, fiċ-ċokontana nitolbuk biex twettaqna dejjem fl-imħabba tiegħek u tmexxina il qudiem fil-ħajja l-ġdida. Bi Kristu Siedna. Ngħidu tliet Avamarijiet, impoġġu hekk il-familji kollha tagħna taħt il-ħarsa materna, partikolarment illum nitolbu għall-insara ippersegwitati. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna